Is-sena 2012 kienet sena mimlija avvenimenti li ġibdulna attenzjoni kemm fil-qasam internazzjonali kif ukoll lokalment. B'dan il-mod il-President George Abela beda l-messaġġ tal-awguri tiegħu għall-miliet. U bis-solidarjetà il-poplu Malti Wawċi ikun lest jaffronta dak kollu li jista' jinqala fis-sena li ġejja. Kompla jgħid il-President ta' Malta. Fosthom l-elezzjoni ġenerali li jmiss fejn hawnhekk George Abela appella għal rispett reċiproku. Jien nibqa' fiduċjuż li dan se jsir bl-aħjar mod, f'atmosfera ta' kortesija u rispett reċiproku. George Abela qal li s-soċjetà tistenna li uffiċjali pubbliċi jħadnu l-valuri tal-onestà u l-integrità u għalhekk kien iddispjaċut u xxukjat b'dak li ġara fil-qasam tal-ġudikatura. ċerti avvenimenti li ġraw f'dan l-aħħar ġranet setgħu tefgħu del fuq il-ġudikatura u fuq l-amministrazzjoni tal-ġustizzja. Ngħid bla tlaqliq li jiena wkoll kont maħsud u ddispjaċut bl-allegazzjonijiet li smajna. Ma ċertament ma tliftx il-fiduċja fil-korp ġudizzjarju. Il-President George Abela fil-messaġġ tal-awguri tal-miliet tiegħu temm jgħid li kulħadd għandu jgħin skont il-mezzi tiegħu. Jien inħeġġeġ lil min jista' biex jagħmel kuraġġ lil min jeħtieġ permezz ta' kelma tajba, ta' turija ta' solidarjetà. Kulat ta' appoġġ, simpatija u solidarjetà lejn il-proxmu għandu valur kbir u jista' jimla l-vojt li jħallu s-solitudni il-qtieħ ta' qalb. Min-naħa tiegħu l-Arċisqof ta' Malta Paul Cremona fakkar li s-sena li ġejja hi s-Sena Ewropea taċ-ċittadin li għandha sservi biex tqajjem kuxjenza dwar id-drittijiet u d-dmirijiet taċ-ċittadini. L-Arċisqof qal li ċ-ċittadinanza titlef kull sens jekk ma tipproteġix id-drittijiet tal-individwi. Inħeġġiġkom ilkoll biex tkunu l-ewwel u qabel kollox insara tajbin. Jien konvint li jekk tkunu insara tajbin, tkunu bil-fors ċittadini tajbin. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru ta' Malta Lawrence Gonzi faħħar lill-poplu Malti tas-solidarjetà li dejjem juri. Filwaqt li sellem lill-pazjenti li hemm morda l-isptar, irringrazzja wkoll lill-impjegati fil-qasam tas-saħħa tax-xogħol siewi li jagħmlu.